Wenzu Dyer, Manuel Attart, Giuseppe Bajjada, Carmelo Abela. Dawn l-erba' rġiel xerdu demmhom nhar is-7 ta' Ġunju tal-1919, 107 snin ilu biex il-ħajja tal-Maltin tkun aktar ġusta u denja. Fi żmien l-ewwel gwerra dinjija Malta kienet taħt il-ħakma tal-Ingliżi u għalhekk il-portijiet tagħna kienu jintużaw bħala bażijiet navali. Dan wassal biex fl-1914 f'Malta żdied bil-kbir ix-xogħol. Spiċċat l-ewwel gwerra dinjija u x-xogħol beda jonqos u l-Maltin li kienu ngaġġati fit-tarzna bdew jitkeċċew bil-prezz tal-ħobs kien itripla. Novembru tal-1918, Dr. Filippo Xiberras appella lil politiċi Maltin sabiex iwarbu id-differenzi ta' bejniethom u jiltaqgħu fil-każin Giovane Malta biex jiddiskutu forma ta' kostituzzjoni ġdida. Din il-proposta mbagħad kellha tgħaddi għall-approvazzjoni tal-Gvern Kolonjali Ingliż. Dan wassal biex titlaqqa l-Assembleja Nazzjonali li ltaqet għall-ewwel darba fil-25 ta' Frar tal-1919. Is-Sibt 7 ta' Ġunju tal-1919 kienet skedata t-tieni laqgħa tal-Assembleja Nazzjonali fil-Belt Valletta. Folla mdaqsa ta' Maltin daħlet il-Belt Valletta brabja kbira biex tappoġġja it-triq il-qudiem. Ftit tal-ħin wara il-folla tilfet il-kontroll, bdew jitkissru il-ħwienet u binjiet pubbliċi, anki djar ta' negozjanti Maltin illi kienu qrib tal-Ingliżi. Kien għalhekk li l-awtoritajiet Ingliżi ordnaw lil Baħrin biex jikkontrollaw is-sitwazzjoni wara li l-ħidma tal-pulizija ma kienx biżżejjed, tiri jiġu sparati fuq il-folla. Wenzu Dyer, Manuel Attart u Giuseppe Bajjada jintlaqtu u jiġu feruti, ittieħdu fil-Giovane Malta fejn ftit wara mietu. Il-ħadd 8 ta' Ġunju tal-1919, l-għada tal-irvellijiet tas-7 Ġunju, il-Maltin jipprotestaw għal darb'oħra, din id-darba l-qtil ta' Dyer, Attart u Bajjada. Il-Maltin ħarqu l-istamperija tal-Gazzetta Ingliża The Malta Daily Chronicle. Carmelo Abela indarab waqt din il-protesta u ftit tal-jiem wara miet. Maltin xerdu demmu ma' drittijiet tagħhom. Il-Gvernatur Plumer iddikjara stat ta' emerġenza, ordna li jiġu ċensurat il-gazzetti, ma tħallewx isiru aktar dimostrazzjonijiet politiċi u ġie sussidjat il-prezz tal-ħobs. Il-Gvern Ingliż beda programm ta' xogħlijiet pubbliċi, bdew jinbnew skejjel ġodda u ġew irranġati ġonna u toroq. Kien f'dan il-mument fl-istorja li Malta fl-1921 ingħatat is-self-government u twaqqaf il-Parlament Malti. Kien f'dan il-mument fl-istorja li Malta fl-1921 bdiet ħaddem politika mill-Maltin għal ġid tal-Maltin, il-pedament tas-sistema parlamentari tal-lum.